Fix-shooting range fil-Bidnija l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar diversi proposti li għandhom x'jaqsmu mal-qasam sportiv, fosthom l-iżvilupp ta' shooting range internazzjonali. Joseph Muscat fisser kif din il-proposta tassigura li jikber it-talent f'dan il-qasam waqt li jinfetħu opportunitajiet li jattiraw kompetizzjonijiet internazzjonali f'dixxiplini relatati. L-idea hija wkoll fit mal-sinerġija li beħsibna jkun hemm iktar bejn l-assoċjazzjonijiet differenti u l-Malta Tourism Authority, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għax nemmnu li hemm lok ħafna kbar għal turiżmu sportiv speċjalment waqt ix-xhur tax-xitwa u tal-ħarifa fejn speċjalment minn żoni bi klimi ferm aktar biex ngħidu hekk estremi minn tagħna nistgħu noffru l-potenzjal ta' postijiet fejn isir training. Fost il-proġetti maġġuri hemm proposti r-riġenerazzjoni tal-kumpless tal-Pixxina Nazzjonali f'Talqroq wara li din tħallit fi stad dilapitat, kif ukoll il-bini ta' indoor pool flimkien mas-settur privat u l-iżvilupp ta' korsa tal-motorsport, possibilment bl-involviment tas-settur privat fejn flimkien mal-stakeholders involuti jiġi identifikat sit għal dan il-għan. Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun qed jaħdem mill-viċin mal-organizzazzjonijiet sportivi. Jaħdem biex b'mod holistiku tiżdied il-konsultazzjoni mal-Kunsill Malti għall-isport filwaqt li jkun żviluppat qafas legali u regolatorju biex jiġi inċentivat il-professjonaliżmu u l-investiment fil-klabb sportivi. F'dan ir-rigward hemm ċertu issues li l-klabbs tal-futbol speċjalment u klabbs oħra li għandhom proprjetà illi ingħatat mill-gvern għandhom u dak l-issues speċjalment dwar ir-relazzjoni bejn il-qasam kummerċjali u l-qasam sportiv beħsibna nittakkeljawhom diġà kellna diskussjonijiet preliminari f'dan is-sens ukoll mal-Malta Football Association. Gvern ġdid jinvesti fit-talent billi s-sok tal-appoġġ fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport jiġu msaħħa l-inċentivi ta' taxxa l dawk in-negozji li jgħinu lill-oqsma sportivi filwaqt li jkun hemm is-sosten tal-iskema 2020 Sport Training Leave Scheme. Għarax nemmnu wkoll li dawk l-sportivi li jkunu state sponsored, li jkunu champions jew champions potenzjali ma jistawx sempliċement jingħataw trattament fl-inqas skali ma jridu jkollhom u jingħataw trattament dekorus u diċenti. Gvern ġdid jgħaddi aktar faċilitajiet sportivi lill-laqdiet u tingħata għajnuna anke permezz ta' garanziji fl-immodernizzar u t-titjib ta' dawn il-faċilitajiet. Il-messaġġ li qegħdin nibagħtu illum f'dan il-qasam huwa li lesti li naħdmu mal-assoċjazzjonijiet, lesti li naħdmu mal-privat f'dan il-qasam u lesti li niftħu it-triq biex permezz tagħha l-assoċjazzjonijiet u l-privat jaħdmu flimkien huma wkoll. Preżenti għażjara kien hemm diversi rappreżentanti ta' assoċjazzjonijiet sportivi flimkien mal-kandidati laburisti Chris Saġus u Clayton Bartolo. Iż-żjara ntemmet b'isparatura ta' esebizzjoni mit-tiraturi William Katkuti u Nathan Lixwiereb. Joseph Muscat sab ukoll il-ħin biex jiddiskuti b'mod informali temi varji ma' numru ta' sportivi u uffiċjali ta' qdiet u assoċjazzjonijiet sportivi.